Il-Viżjoni Malta 2050 li nieda l-Gvern fl-aħħar ġimgħat tesplora proposti marbuta ma' reklamazzjoni tal-art li jagħtu valur pubbliku fit-tul. Matul il-programm TVAM il-Professur Ruben Paul Borch mill-Fakultà għall-Ambjent Mibni u l-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzuto iddiskutew il-possibilità ta' proġetti marbuta ma' reklamazzjoni tal-art. Waqt li qablu li proġetti bħal dawn jistgħu jilqgħu għal bosta sfidi li għandu l-pajjiż, wissew li r-reklamazzjoni tal-art jeħtieġ studji dettaljati biex jistħarġu l-impatt ambjentali iżda wkoll dak soċjali fost oħrajn. X'effett ħajkollu l-qoddim jekk tibdil fil-klima sfortunatament jibda jolli rasu jibda jkollna l-effetti tiegħu. L-aspett ieħor li forsi ma tantx nitkellmu fuq, però huwa wkoll l-aspett ta' identità tal-pajjiż. Ġifieri jekk aħna ħanżidu gżira ma aħna tinsiex aħna arkipelagu ta' gżejjer, jekk ħanżidu oħra sa forse tgħid li aspett minuri dana, però ħanbidlu wkoll il-mappa ta' Malta effettivament meta nagħmlu xi ħaġa hekk, ġifieri rridu nistudjaw ukoll l-impatt anki fuq il-kultura tagħna, fuq l-istorja tagħna. Min-naħa tiegħu il-Professur Borch tkellem dwar il-fatt li fil-passat diġà saru dawn il-proġetti fosthom fil-Port Ħieles, l-Imsida u l-Marsa. Semma li kien hemm żoni oħra li kienu ġew identifikati għal reklamazzjoni tal-art iżda llum ma jistgħux jiġu konsidrati minħabba għarfien ambjentali. Il-Professur Borch kompla jispjega li rridu niżnu kif nużaw l-ispazju fuq il-baħar u spjega li jeżistu alternattivi differenti. Wieħed mill-aspetti li jissemma qiegħed u anke qed jiġi implementat f'ċerta każi huwa li wieħed jisfrutta il-baħar għall-enerġija rinnovabbli, imma mhux neċessarjament billi joħloq gżejjer li jkollhom daqshekk impatt qawwi ambjentali, imma billi wieħed imur għal floating technologies, jiġri dawk li jgħidulhom floating energy islands. Hemm dit teknoloġija tvarja. Jeżistu floating wind turbines, jeżistu anki floating solar farms. Mistoqsi jekk l-iskart tal-kostruzzjoni minn barriri u proġetti ta' skavar jistgħux jintużaw għal reklamazzjoni tal-art, il-Professur Borch qal li ma hemmx biżejjed materjal biex dan jintuża għal proġetti ta' din ix-xorta. Minflok spjega kif qed tiġi żviluppata teknoloġija permezz tal-Inizjattiva Ewropea Horizon fejn f'dawn l-aħħar 5 snin qed jiġi żviluppat ultra high performance concrete, materjal riċiklat minn barriri jew proġetti ta' skavar li jista' jintuża għal bini.